Il-maġġoranza tal-persuni LGBTIQ li jkunu qed jesperjenzaw xi tip ta' vjolenza domestika jew abbuż iżommu lura milli jirrappurtaw dan, hekk kif jibżgħu li jinkixfu jekk ikunu għadhom ma ħarġux pubblikament dwar is-sesswalità tagħhom. Għal dan il-Kummissarju għall-Vjolenza għabbażi tal-ġeneru u vjolenza domestika Audrey Frigieri fejn f'kummenti ma' dan l-istazzjon spjegat li r-relazzjonijiet bejn il-koppji tal-istess sess mhux dejjem ikunu ward u żgħar u ftit huma konxi li l-vjolenza domestika teżisti wkoll bejn koppji omosessuali. Hemm diversi raġuni għaliex persuna ma tmux tirrapporta meta tiġi abbużata jew vjolentata, anka fost koppji tal-istess sess. Waħda minnhom hija ċertu mistħija, hemm anke element ta' biża', hemm anke element ta' inkwiet li se ninkixef il għaliex dak li jkun forsi jkun għadu ma ddeċidix li joħroġ, li jinforma lil ħbieb u l-qraba dwar dak li huwa għaddej minnu, allura jibda jgħid ħaninkixef. Il-Kummissarju Frigieri esprimiet tħassib li fuq dan it-tip ta' abbuż ma tantx hawn għarfien u għalhekk fil-jiem li ġejjin se tkun qed tiġi mnedija kampanja bl-isem Il-Koll Umani. Il-vjolenza domestika tista' taffettwa wkoll relazzjonijiet bejn persuni tal-istess sess, persuni bisessuali, persuni trans ukoll. U din importanti li niġbdu attenzjoni dwarha għaliex ma tantx hawn għarfien. Audrey Frigieri qalet li l-istudji kollha juru li abbuż bejn il-koppji tal-istess sess jista' jseħħ aktar minn dik f'relazzjoni bejn koppja magħmula minn mara u raġel. L-elementi kollha li jistgħu jinsabu fil-vjolenza domestika meta naħsbu f'mara u raġel jeżistu bl-istess mod hekk mhux anke iktar saħħansitra għax hemm riċerka li turi dan bejn koppji tal-istess sess. Infatti, minn riċerka li saret fl-Ewropa, 44% ta' nisa omosessuali u madwar 61% ta' nisa bisessuali jesperjenzaw stupru u vjolenza fiżika u tip ta' fastidju ieħor mis-sieħba jew is-sieħeb tagħhom. Dawn l-istess esperjenzi għaddu minnhom 35% tan-nisa eterosessuali. Ir-riċerka tkompli turi li 26% ta' irġiel omosessuali u 31% ta' irġiel bisessuali jesperjenzaw stupru, vjolenza fiżika u tip ta' fastidju ieħor mis-sieħeb jew sieħba tagħhom. L-istess esperjenzi għaddu minnhom 29% ta' irġiel eterosessuali.